Il-Partit Laburista għadu qed ibeżża lin-nies dwar l-elezzjoni ta' Ġunju li ġej u issa wieħed mill-kandidati tiegħu stess saħansitra spiċċa stqarr b'mod dirett illi l-Laburisti tilfu l-fiduċja. Dan qalu wieħed mill-kandidati li qed jimbotta l quddiem Joseph Muscat, Daniel Attard, meta il-ħadd filgħodu seraq l-attenzjoni kollha minn fuq Robert Abela. Il-karba tal-Laburist li għal xi raġuni oħra tilef il-fiduċja. Fil-waqt li fid-diskors tiegħu f'Witilajn Robert Abela ta' xifhem li f'pajjiżna għaddej kollox ħarir, Daniel Attard għażel li jitfadaw fuq il-problemi interni li għandu bħalissa l-Labour biex jikkonvinċi lin-nies. Dan fil-waqt li dwar Joseph Muscat saħaq illi se jibqa' jiddefendih. Fuq seħibna Joseph Muscat se jsibu lili l-ewwel wieħed illi nifqilhom. Intant fl-attività politika tal-ħadd Robert Abela injora l-aktar sfida li qiegħda tippreokkupa lil Maltin l-għoli tal-ħajja, anzi stqarr li l-prezzijiet skontu qed jorħsu. Tnaqqis l-isfel flok żieda l fuq fil-prezzijiet tal-prodotti tal-ikel. U fil-waqt li Robert Abela ftaħar bil-mudell ekonomiku li qed iħaddem il-Gvern Laburista ma qal xejn dwar il-fatt li pajjiżna spiċċa ibati minn żieda eżaġerata u bla pjan fil-popolazzjoni. Dan apparti traffiku enormi, sptar li mhux ilaħħaq mad-domanda, żgħażagħ ma jaffordjawx jixtru l-proprjetà tagħhom, pagi staġnati u ebda garanzija li fi żmien 20-30 sena oħra ikollna il-pensjoni tal-Gvern.